F'Quddies f'Jum il-Forzi Armati fil-50 sena mit-twaqqif ta' din il-forza dixxiplinarja f'pajjiżna, l-Arċisqof Charles Scicluna talab għall-membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof tkellem fuq l-imħabba. Qal li l-membri tal-Forzi Armati ta' Malta huma xhieda li kollox huwa mibni u mfassal fuq l-imħabba. Li l-aqwa liġi, fuq li ma liġi jinbnew il-liġijiet kollha. U Ġesu jirrispondi biex niġbru kollox kelma waħda bil-kelma imħabba. Lis-suldati preżenti qalilhom li l-kol jaffaċċjaw mumenti fejn l-ubbidjenza tagħhom tfisser qatt ta' mħabba lejn il-pajjiż, id-demokrazija u d-dinjità ta' kull persuna. Qalilhom ukoll li huwa kburi bihom li jiddedikaw u jirriskjaw ħajjithom f'missjonijiet ta' salvataġġ għas-sigurezza tal-pajjiż. Dan għaliex bil-ħidma qibsa tagħhom jiggarantixxu s-sigurtà fl-ibħra territorjali Maltin u jkunu ta' servizz għal min ikun maqbud bejn sema u ilma. Intom tkunu ta' servizz għall-umanità u xhieda li dak kollu li nagħmlu huwa mibni fuq l-imħabba. Għaliex l-imħabba vera ma tħares lejn uċuħ. L-Arċisqof innota li l-membri tal-Forzi Armati ta' Malta jkunu minn tal-ewwel li jxammru l-kmiem biex ikunu ta' għajnuna għal dawk li jkollhom ħajjithom f'periklu. Huwa temm l-omelija tiegħu billi sellem u talab għal qraba tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta li jafu li hemm ir-riskju għaliex fi kliemu huma l-kustodji tas-sigurezza tagħna.